Daphne Caruana Galizia kienet talbet lid dipartiment tal-Informazzjoni biex jirrikonoxxiha bħala editriċi tal-blog tagħha u waqt fil-qorti kienet ilmentat illi ma ħallewix. Dan għaliex il-liġi għadha ma tipprovdix reġistrazzjoni ta' siti tal-aħbarijiet online bħalmu l-każ fil-gazzetti, stazzjonijiet tar-radju fit-televiżjoni. Fi kliem ieħor, Daphne Caruana Galizia ridet tagħmel dak li issa qed jipproponi l-Gvern fil-liġi dwar il-medja u l-malafama. Proposta li għaliex issa saret mill-Gvern, Caruana Galizia qed tiddiskrivija bħala sarima u tqabbel lil Malta ma' pajjiżi fejn m'hemmx demokrazija. L-istess kif qed tagħmel l-Oppożizzjoni, tant li bħala parti mill-Oppożizzjoni għal din il-liġi, il-kap Simon Busuttil saħansitra organizza il-protesti. U ċar kristall minn seduta ta' nhar it-tnejn 30 ta' Novembru 2015 li Caruana Galizia taqbel ma' reġistrazzjoni ta' sit tal-aħbarijiet, tant li fi kliema kienet qed tkun żvantaġġata għaliex ma setgħetx tirreġistra. Dawn id-dettalji kienu żvelati mill-Ministru Owen Bonnici meta fil-programm Extra kienet jiddibatti dwar il-liġi tal-medja mal-kellim tal-Oppożizzjoni Clyde Puli. F'waħda mill-ħafna kawżi tal-libel li għandha kontra tagħha, Caruana Galizia kienet iddikjarat hekk fil-kontroeżami tal-avukat Andrew Xiberras meta kienet jistaqsi dwar it-tmexxija tal-blog tagħha. Jiena kont tlabt bħala editriċi, ma nafx l-istatus tiegħi, għaliex jiena kont tlabt lid-Dipartiment tal-Informazzjoni biex niġi reġistrata bħala editriċi tal-website u litteralment ma ħallewniex għaliex qaluli li m'hemmx sistema biex il-websites. Meta l-avukat kien qed jgħidilha li għalkemm uffiċjalment ma tidirx mal-awtoritajiet bħala editriċi hija l-editriċi Caruana Galizia illi żidet tgħid li tixtieq li tidher. Niġi għata disadvantage għax għandi żvantaġġ kbir għax hemm ċertu informazzjoni li liġi titlob illi tista' tintalab biss minn l-editur tal-ġurnali u l-websites registered editors. Allura jien ġejt fil-pożizzjoni ta' diskriminazzjoni fejn ma nistax nitlob lil gvern taħt il-liġi bħala editriċi, ilmentat Caruana Galizia. Dan f'xhieda fejn ħarġet ċara li dak li propona l-Gvern u li miegħu qed jaqbel l-Istitut ta' Ġurnalisti Maltin mhuwiex is-sarima li qed jipprova jgħid illi hu Simon Busuttil. Tant li One News jista' jikkonferma li kienu diversi l-edituri ta' siti tal-aħbarijiet online li pprovaw jirreġistraw mad-Dipartiment tal-Informazzjoni għaliex hekk ikunu iktar rikonoxxuti u mhux iċċensurati kif qed jgħid il-Partit Nazzjonalista.